ma tarax il-Kamra għandha tissospendi x-xogħol tagħha sabiex illum tiddibatти tal-materja nerġa' ngħid meta l-investigazzjoni għadha attivament għaddejja propju f'dawn is-sija stess. Is-sedja tara wkoll li jekk jitħalla id-dibattu jsir dal-istadju m'għandha l-ebda garanzija li tista' tikkontrolla d-diskussjoni b'tali mod li ma tippreġudikax l-istess investigazzjoni u drittijiet tal-persuni konċernati fi proċess ġudizzjarju dan kif ġie deċiż diversi sentenzi tal-Qorti Ewropea tad-Diritti tal-Bniedem biex jiġi żgurat id-dritt ta' smigħ xieraq fi proċess ġudizzjarju. Tqisu prematur li tissospendi x-xogħol ta' seduta tal-lum biex tgħaddi għal diskussjoni fuq materja li dwar jeħtieġ informazzjoni attendibbli li tista' tirriżulta aħjar minn konklużjoni tal-investigazzjoni tal-Pulizija. Għaldaqstant, fiċ-ċirkustanzi indikati hawn fuq is-sedja ma tħoss li għandha tilqa' talba ta' kapitolazzjoni u għalhekk il-Kamra tista' tgħaddi għall-lum tal-ġurnata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.